19 gażin tal-banda u kamra tan-nar se jibbenefikaw minn fondi speċjali li għat tielet sena konsekuttiva se jagħtihom 150,000 euro biex iwettqu proġett u inizjattivi fl-ibliet u rħula rispettivi. Il-fond kien miftuħ għas-soċjetajiet mużikali kollha f'Malta għawdex li huma reġistrati bħala organizzazzjonijiet volontari. Fil-preżentazzjoni ta' dawn il-fondi, Wanju tkellem ma' uħut mir-rappreżentanti tas-soċjetajiet li benefikaw. Ħanamlu qed nirrestawraw armar antik iġbiera tinduruh u ħanamlu sed bandalori u bnadar għalih ġodda. Huma affarijiet li veru qed jagħmlu ġid u minn sena l-oħra napprezzaw li kemm il-gvern kif ukoll il-Ministru u l-awtorità kulturali qiegħda tagħmel dawn l-għajnuniet li huma apprezzabbli. Dal-investiment se jgħinna biex inkomplu nimmodernizzaw il-klassijiet tal-mużika tagħna. Kif ukoll il-metodu biex fl-aħħar mill-aħħar inwasslu it-talim tagħna. Il-Ministru Owen Bonnici nota permezz ta' din l-għajnuna finanzjarja qed jiġi rikonoxxut il-kontribut siewi li l-gażini tal-banda u l-kmamar tan-nar jagħtu fil-komunità. Dan huwa investiment li qed imur direttament fil-kultura li ktar rib in-nies, jiġifieri soċjetajiet mużikali jagħmlu xogħol importanti ħafna fis-settur kulturali u b'dawn il-fondi li benefikaw minnhom 29 soċjetà mużikali differenti qed inkomplu ninvestu u ngħidu grazzi lil dawn in-nies li tant jagħmlu xogħol għall-festi tagħna. Dan il-fond huwa amministrat mill-laqda gażini tal-banda u l-Kunsill Malti għall-Arti fiħdan il-Ministeru għall-Kultura. Intant fl-istess għodwa rappreżentat minn kull kamra tan-nar li taħdem fuq bażi volontarja Inata First Aid Kit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.